Il-President ta' Malta Marie-Louise Coleiro Preca indirizzat konferenza tal-livell għoli fil-marġini tal-Assemblea Ġenerali tal-Ġnus Magħquda, intitolata Funding the Future, Challenges and Responses to the Reintegration of Child Soldiers, organizzata mir-Rappreżentanta Speċjali tas-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda, għat-tfal u l-kunflitti, Gamba. Il-President Coleiro Preca, meta kwotat statistika tal-UNICEF, qalet li mhuwiex aċċettabbli li hemm 30 miljun tifel u tifla iżolati minn kull tip ta' appoġġ neċessarju u qalet li dan il-fatt huwa biżżejjed sabiex il-komunità internazzjonali taġixxi b'mod immedjat u effettiv. Il-President qalet li tfal spostati huma vulnerabbli u għandhom bżonn protezzjoni adattata kemm f'pajjiżhom kif ukoll fil-pajjiżi ta' transitu u fil-pajjiżi ta' destinazzjoni. Hija qalet li fil-pajjiżi ta' transitu, mod speċjali fil-kampijiet, it-tfal għandu jkollhom aċċess għal numru ta' servizzi bħal edukazzjoni, kura ta' saħħa u għajnuna psikosoċjali sabiex jerġgħu jġibu lura t-tfulija tagħhom. Huwa importanti li t-tfal ikollhom aċċess għal edukazzjoni għaliex jekk ma jkollhomx dan l-aċċess għal perjodu twil ta' żmien se jkollhom diffikultà kbira sabiex jerġgħu jintegraw fil-komunità oriġinali tagħhom jew fil-ġdida. Saħqet il-President Coleiro Preca fil-waqt li tenniet li l-pajjiżi flimkien mal-komunità internazzjonali għandhom l-obbligu li jipproteġu u li jerġgħu jintegraw lil dawn it-tfal permezz ta' servizzi neċessarji li jridu joffru.